Quddiem ir-rappreżentanti ta' diversi pajjiżi f'Malta l-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-Gvern Malti qed jiffoka fuq żewġ prinċipji ewlenin din is-sena: it-tkabbir ekonomiku kontinwu u l-ġustizzja soċjali. Waqt li ta' l-awgurju tiegħu għas-sena ġdida lil membri tal-Korp Diplomatiku, f'Kastilja l-Prim Ministru tkellem favur it-tnissir ta' mentalità li jaqbillek taħdem u li x-xogħol irendi. Esprima l-ħażda u s-sens ta' disgust ta' pajjiżna lejn dak li ġara f'Pariġi. Hawn appella biex il-pajjiż jibqa' maqut u attent, mhux biss biex attakki simili ma jirrepetux ruhom imma wkoll biex ma tinħoloqx mentalità li tnissel il-mibeda. Il-Prim Ministru esprima x-xewqa li pajjiżna jkollu rwol biex fil-Libja jingħeleb dan il-kapitlu ta' instabilità. Wissa li jekk ikompli jfalli dialogu se jkollna naraw kollas tal-Istat Libjan. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar it-tħejjijiet li għaddejjin biex aktar tard din is-sena pajjiżna jorganizza l-laqgħa tal-kapijiet tal-Commonwealth. Intant fil-Palazz tal-President, il-President Marie-Louise Coleiro Preca stqarret ċar li huwa immorali li wieħed iżomm miskiet fid-dawl tal-attakki kollha fuq il-ħajja u d-dinjità umana. Dan qallitu fil-waqt li semmiet it-traġedji umani f'Gaza, is-Sirja, l-Iran, l-Afganistan, il-Pakistan, il-Libja, l-Ukrajna, in-Niġerja u Pariġi. Il-President tkellmet dwar il-bżonn li jinbidel il-mod li bih inħarsu lejn min ifittex ħajja aħjar il-bogħod minn pajjiżu. Biex nippruvaw inbidlu l-ħajja ta' min huwa ippersegwitat, stqarret il-President, jeħtieġ nifhmu x'ġielhom jitilqu arthom. Semmiet il-marda Ebola bħala fattur li għadu qed jikkawża inkwiet serju għal pajjiżi milquta. Tkellmet dwar l-ogħla istituzzjonijiet Ewropej u stqarret li tistenna passi aktar b'saħħithom favur it-tkabbir ekonomiku filwaqt li jiġu indirizzati il-qatt u l-faqar.